Jaw. Mela, John, għandi ir-rigal għalik jiena għaliex, ovvjament, inti wkoll tajt is-sem tiegħek fil-programm tagħna għad-The Sound. Grazzi ħafna minn qalbi. U hawnhekk jiena nixtieq li nirringrazzja kif qal Bixira, grazzi tal-opportunità li tajtni Dr. Sammut. Grazzi lilek Franz, Charlon u lil Gordon Bonello li wkoll meta ddiskutejna l-isem tal-programm u s-setup kif se jkun. Grazzi lil daw kollha James Dimek li ħaħsib ukoll kif għamilna is-set hawnhekk. Jiena ma baqa' li xejn onestament illum għaliex nixtieq nirringrazzja l kulħadd ħalli ma nħalli il-ħadd barra lilkom ħbib tiegħi għamilna ħbib ġodda. Charles zejja ħdejja ta' malaj minn wara il-kameras. Għamit ħabib kbir u koll. Charles, Gordina ħja ħdejja, Charles, nishtiqek illi tiġi magħna, illi verament ħadd pjaċir bija illi, u ħdejna raġ, illi ġejt għamilti dawk id-dizinji verament zbieħ, nħodlok naqra il-mike ħarab, ma ġara xejn. Mela, grazzi ħafna illi kont parti sostanzjali wkoll fl-aħħar tal-programm li nuru ringrazzjament il-daw kollha illi taw is-sem tagħhom. Raġa jaħdejna x'intu wkoll parti, raġi ħoħsib issa nerġgħu nibdew naqra training u ġvera. John, grazzi għandna l-kejk, is-sekkina għax il-kejk ma jistax naqsmu b'subajja. Is-sekkina, ħalli bżax ma importax, don't worry. Mela, u ekku, ħbib tiegħi hawnhekk, x'ħan kantaw? Waħda diska favorita tiegħek. Alright, ċini? Stil ta' Pod Filibember. Grazzi telespettaturi, grazzi lil kulħadd u min jaf, forsi qed narawkom aktar tard matul din is-sena. Ciao ciao, grazzi, awguri. Grazzi. Lilek din toġbok bil-wis mhux ftit. Poppers. Iva lilek din toġbok Iva Antonella din għalik Xemx wissa biha lilek inħobb Dawra dalbi lilek il-mitu fin-niket u flona niftakar fi għax inti farraġni nistabar bihi Iva lilek din toġbok Iva lilek Xemx wissa biha lilek inħobb Ġawra ta' qalbi lilek inħobb Iva lilek inħobbok Iva lilek irridu Anton